Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Is-sena li għaddiet in-numru ta' dawk li għadu f'lukandi u f'stabbilimenti turistiċi f'pajjiżna kienu jgħoddu aktar minn 1,800,000 resident. Dan ħareġ minn ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO meta mqabbel ma' sena qabel kien hemm żieda ta' aktar minn 830,000 persuna. Fis-sena 2021 it-total ta' dawk li għaddu f'lukandi u f'istabbilimenti turistiċi kienu jgħoddu għal aktar minn 980,000 resident. Minn dawn iċ-ċifri tal-NSO ħareġ ukoll li dawk li għaddu f'istabbilimenti tal-akkomodazzjoni is-sena li għaddiet f'Malta kienu jgħoddu għal aktar minn 1,700,000 resident, waqt li f'Għawdex kienu ta' kważi 89,000. Skont l-NSO l-aktar stabbilimenti tal-akkomodazzjoni li għaddu fihom nies kienu dawk ta' 4 stilel, dawn kienu jammontaw għal aktar minn 800,500 persuna, wara jklassifikaw dawk ta' 3 stilel u tal-5 stilel. Minn dawn iċ-ċifri ħareġ ukoll is-sena l-oħra li l-jieli fl-istabbilimenti tal-akkomodazzjoni kienu jgħoddu għal aktar minn 8,200,000. Dan ifisser differenza ta' kważi 3,600,000 lejl. Fis-sena 2021 l-att tal-jieli kien aktar minn 4,600,000 lejl.